Għaddew biss ftit jiem mill-bidu ta' sena skolastika ġdida u dan is-settur reġa' qed jaffaċċja bosta problemi. Problemi qed jaffettwaw kemm l-tfal lill-ġenituri kif ukoll l-edukaturi. Il-Gvern min-naħa tiegħu qed jagħti l-impressjoni li m'hawnx problema ta' nuqqas ta' edukaturi, iżda jidher li dan mhuwiex minnu. Diversi ġenituri li tkellmu ma' Net News għaluna li l-education qed issott it-toqba ta' nuqqas ta' edukaturi b'reliever. Bitħassib ta' bosta ġenituri qed ikun dwar kemm ulidhom verament qed jieħdu t-tagħlim li għandhom bżonn. Dan hekk kif meta jkun hemm nuqqas ta' għalliema il-Ministeru tal-Edukazzjoni qed jibgħat relievers li x'aktarx ma jkollhomx kwalifiċi fis-settur u sempliċement joqogħdu fil-klassi jieħdu ħsieb lill-istudenti. Persuni li tkellmu ma' Net News spjegawna kif bħalissa fl-iskola sekondarja ta' Ħaddingli kif ukoll fil-Middle School u s-sekondarja ta' Pembroke m'hemmx għalliema tal-Malti. Il-problemi f'dan is-settur mhumiex biss relatati ma' nuqqas ta' għalliema. Dan hekk kif il-kwistjonijiet relatati ma' trasport tal-istudenti kif kien irrapporta dan l-istazzjon ftit tal-jumilu għadhom qed jippersistu. Fil-fatt, rapporti fil-medja konfermaw li bosta tfal li jużaw it-trasport tal-iskejjel offrut mill-Gvern qed ikollhom joħorġu mid-dar minn kmieni filgħodu meta jkun għadu dlam u jirritornaw id-dar għal ħabta tal-4:30. Jidher dan kollu huwa kaġun tad-deċiżjoni tal-Gvern li ma jawtorizzax l-użu ta' vannijiet 8-seater. Dwar din il-kwistjoni ftit tal-imilu Net News staqsa lill-Ministru responsabbli mill-Edukazzjoni fejn fil-waqt li ma ċaħax li teżisti din il-problema prova jitfattort fuq il-ġenituri stess għaskontu kienu huma illi għażlu l-operatur. Ovvjament kellu il-ġenitur illi għażel l-operatur in kwistjoni ħadd iktar il-ġenitur għażel l-operatur. Bil-Ministru jibqa' ma jagħti ebda soluzzjoni kif se tissolva din il-kwistjoni. Soluzzjoni għandek għal dawn il-ġenituri? Jien għadlek illi aħna fejn ikun hemm nuqqas taqbil bejn il-ġenituri u l-operatur fejn nistgħu nintervjenu. Marija Franca Lanza għan Net News.